Tkompli titla fil-wiċċ l-ipokrezija ta' Simon Busuttil li għażel jattakka lid-deputat laburista Justin Caruana għax użat il-helikopter tal-Forzi Armati fil-waqt li ma semma xejn dwar il-bosta drabi li l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi għamel użu minnu għal skopijiet partiġjani. Il-Partit Laburista ddiskriva l-attitudni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-każ tal-membru parlamentari Laburista bħala ipokrezija politika rampanti. L-istqarrija kompli tajt il-kap tal-oppożizzjoni bħal donnu nesa x'inhu verament każ ta' abbuż ta' poter. Tfakkar kif Lorenz Gonzi uża l-helikopter tal-Armata biex jattendi laqgħa tal-Grupp Popolari Ewropew fi Sqallija li m'għandux jaqsam mal-ħidma tal-Gvern iżda marbuta mal-ħidma tal-Partit. Armin ekku meta jkollok Prim Ministru li Simon Busuttil ħadem spalla ma' spalla miegħu li uża dawn il-vjaġġi bil-helikopter tal-Armata biex jattendi għall attivitajiet politiċi u soċjali. Ma kienx biss il-Partit Laburista li kundanna dan l-attakk. Dan jikkonferma ukoll l-eks uffiċjal għar-relazzjonijiet pubbliċi tal-Armata Ivan Consiglio. Fuq sit elettroniku jgħid li ma jistax jifhem għal xi xinata daqshekk attenzjoni l-każ ta' Justin Caruana meta fi żmien Gvern Nazzjonalista dan kien jintuża ħafna drabi. U semma kif kien jintuża mill-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi għal żjarat f'każini jew inkella attivitajiet politiċi u soċjali. Għaldaqstant il-mistoqsija teqpa hekk kif il-kap tal-oppożizzjoni attakka lil Justin Caruana li għamlet użu mill-helikopter għal ħidma parlamentari barra minn xtutna waqt li jqpa' fommu siket fuq il-kap tiegħu ta' dak iż-żmien uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista li għamlu użu għall anijiet partiġjani.